L-impjiegi full-time komplew jiżdiedu matul ix-xahar ta' Lulju u laħqu l-157,615. Dan ifisser żieda ta' 2.6% fuq is-sena ta' qabel. Fl-istqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jingħad li l-Korporazzjoni tax-Xogħol u t-Taħriġ ikkonfermat li kien hemm żieda fl-impjiegi full-time ta' 3,940. Jirriżultaw wkoll li l-ikbar żidiet fl-impjiegi seħħew fis-settur tal-edukazzjoni u s-servizzi amministrattivi, filwaqt li naqsu l-impjiegi fis-settur tal-kostruzzjoni. Meta mqabbel ma' sena ta' qabel, l-impjiegi full-time fis-settur privat żdiedu għal 115,556 jew żieda ta' 2.5% u s-settur pubbliku żdied ukoll bi 2.8% l-aktar b'impjiegi fil-qasam edukattiv. Matul l-istess xahar żdiedu wkoll l-impjiegi ta' dawk li jaħdmu għal rashom u dawn laħqu 18,082 impjieg. L-impjiegi okkupati minn nisa żdiedu b'2908 u laħqu 55,994. L-impjiegi part-time ukoll irreġistraw żieda ta' 4.3% li ammontaw għal 2,427 impjieg meta mqabbel mas-sena 2012. In-numru ta' dawk li barra x-xogħol full-time kellhom impjieg part-time kien ta' 24,429. Fl-istess perjodu dawk li kellhom l-impjieg ewlieni tagħhom bħala part-time żdied b'1473, l-ikbar żieda tkun reġistrata fost in-nisa bi 846 impjieg.